Ray Ferris li kien Chief Project Officer fl-Ene Malta ma nstabx ħati ta' akkużi ta' korruzzjoni u frodi. Dan f'sentenza dettaljata ta' aktar minn 100 paġna li tfisser ukoll il qorti m'hemmnietx lil George Farrugia, in-negozjant li ngħata l-proklama minn gvern preċedenti brabta mal-iskandlu taż-żejt. Fil-fatt il-Maġistrat Consuelo Sherry Herrera qalet li l-verżjoni ta' Ray Ferris dwar il-mod kif ġraw l-affarijiet kienet aktar kredibbli minn dik ta' Farrugia. Fil-każ tagħha l-prosekuzzjoni saħqet li Ferris irċieva rigali tal-fidda li laħqu 8,000 euro biex jinfluwenza bord ta' aġġudikazzjoni fl-Ene Malta. Iżda Ferris dejjem insista li hu qatt ma talab xejn. Qal li kien Farrugia li taħ dawn ir-rigali u qallu biex itihom lill-membri tal-bord biex jassigura li hu, jiġifieri George Farrugia, jirbaħ it-tender. Ferris dejjem qal lill-pulizija li ma kienx jaf x'se jagħmel fiċ-ċirkostanzi u eventwalment mar Tazzo Pardi Jewelers fejn biddilhom ma' platt tal-fidda. Is-sentenza tal-qorti tgħid li fl-ebda punt ma rriżulta li Ferris aċċetta li jipparteċipa f'diskussjonijiet dwar it-tender li kellmu dwaru Farrugia. Filwaqt li huwa aċċetta rigali bħala tal-miliet u mhux fatt ta' korruzzjoni anke jekk il-qorti qalet din mhix xi ħaġa etika. Dwar l-akkużi ta' frodi l-qorti qalet li dawn ma kinux provati filwaqt li saħqet li bl-ebda mod ma jista' George Farrugia jiddeskrivi lilu nnifsu bħala vittma. George Farrugia dejjem allega li Ferris talbu 40,000 euro biex jinfluwenza lil bord, iżda Ferris dejjem ċaħad dan. Meta analizzat il-provi u x-xhieda kollha li kellha qudiemha, il-qorti għażlet li temmen lil Ferris u mhux lil Farrugia. Meta fl-aħħar xhur tax-xhieda tiegħu, Ferris li kien assistit mill-avukati Veronique Dalli u Kenneth Grima dejjem sostna li fl-Ene Malta kien iħossu qisu ġurdien għal pliljuni.